Il-proċeduri ċivili, kummerċjali u amministrattivi fil-qrati ta' Malta qed idumu inqas biex jinqataw u l-qorti qed issir iktar effiċjenti. Dan jirriżulta mill-Justice Scoreboard, dokument tal-Kummissjoni Ewropea dwar il-qasam tal-ġustizzja tal-Istati Membri illi jirrifletti s-sitwazzjoni fl-2015. Dan wera kif minn medja ta' 707 jiem biex tinqata' kawża ta' dan it-tip fl-2013, fl-2015 din niżlet għal 447 jum. It-titjib kien iktar konsiderevoli meta jitqieżu l-każijiet amministrattivi fejn f'sentejn it-tul naqas b'66%. Iġifieri fejn każ kontra l-Gvern fl-2013 kienu idum medja ta' 1457 jum biex jinqata', fl-2015 dan niżel għal 495 jum. Din kienet l-ikbar qabża reġistrata fl-Istati Membri kollha. F'konferenza tal-aħbarijiet tal-Ministru għall-Ġustizzja Owen Bonnici kien spjegat kif aspett ieħor mill-att effiċjenza huwa kemm qed jinqataw kawżi ċivili, kummerċjali u amministrattivi meta mqabbla ma kemm qed jinfetħu oħrajn ġodda. Hawnhekk pajjiżna klassifika bħala it-tielet l-iktar stat effiċjenti fl-Unjoni Ewropea, fejn stmat li brata ta' 111% fl-2015 inqataw iktar kawżi mill-infetħu. Fejn jidħlu kawżi amministrattivi, ir-rata tispara għal 410% li meta mqabbla mal-2013 ifisser li nqataw 10 darbiet iktar kawżi milli daħlu. Il-Ministru Bonnici fakkar kif dan l-aspett partikolari pajjiżna kien jikklassifika fost l-agħar stati fis-snin preċedenti u fl-2015 kien l-aqwa b'ħafna. Fejn jidħlu l-każijiet pendenti fl-2015 kien hemm 9459 meta fis-sena ta' qabel kienu reġistrati iktar minn 1500 każ pendenti. Il-Ministru Bonnici stqar li d-dinja l-inqas rata ta' kawżi pendenti fiċ-ċivil minn kemm ilha tinżamm l-istatistika. Fl-aħħar qed naraw li hemm bidla fir-rotta fil-qasam tal-ġustizzja. Kien hemm sentiment sa ftit snin ilu fejn il-qasam tal-ġustizzja donnhom in-nies kienu rassenjati illi naraw titjib. Illum qed naraw it-titjib. Wasalna ma wasalniex, fadal iktar xi jsir. Ifisser illi rridu nkomplu għaddejjin bix-xogħol. Hemm setturi pereżempju tal-informatika fejn qed naraw tieqa ta' opportunità kbira biex inkomplu nimplementaw miżuri bħal dawn diġà għamilna ħafna u naħseb illi fix-xhur u ġimgħat li ġejjin irridu nkomplu nagħmlu iktar minnhom. Il-Ministru Bonnici sostna li meta wieħed iħares minn fejn telaq pajjiżna ikun jista' japprezza aħjar ir-riżultati miksuba fl-2015. Fakkar kif minn dak iż-żmien s'issa daħlu fis-seħħ miżuri ġodda oħra, il-riżultat tagħhom għadu jrid ikun rifless fid-dokumenti li jmiss.